Fil-Palazz tal-President saru l-ħatriet ta' 3 imħalfin u 3 maġistrati ġodda. Madankollu uħut minn dawn il-ħatriet kellhom isiru biex jimtlew postijiet oħrajn vakati u għalhekk mhux mistennija jsolvu l-problema tad-dewmien fil-qtuħ tas-sentenzi. It-3 imħalfin maħtura huma Anthony Vella, Consuelo Sherry Herrera u Grazio Merċiqa, fil-waqt li 3 maġistrati maħtura huma Rachel Montebello, Simon Grek u Estrid Grima. Il-ħatra ta' Anthony Vella minn maġistrat l-imħallef ħallit waraja kontroversja, kif dan kien qed imexxi l-inkjesta maġisterjali wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Dan ifisser li l-inkjesta dwar il-qtil tal-ġurnalista issa trid titmexxa minn maġistrat ieħor bil-possibilità ta' dewmien ġdid minħabba li l-maġistrat inkwerenti l-ġdid irid jerġa' jsegwi dak li jkun inħareġ mill-inkjesta li s'issa tmexxiet minn Anthony Vella. Madankollu, il-Prim Ministru Joseph Muscat ma jarax li b'xi mod il-każ jista' jieħu aktar fit-tul. Konklużjoni tiegħek li b'xi mod jew ieħor ħajttardi. Sa dan it-tant anke l-ħatra ta' Consuelo Sherry Herrera ġabet magħha kontroversja, mhux biss għax joħt il-Ministru José Herrera u sieħba tal-konsulent tal-Gvern Laburista Robert Musumeci, iżda wkoll għall-fatt li l-ħatra tagħha diġà kienet miċħuda mill-Kumitat dwar il-ħatriet fil-ġudikatura. Madankollu għal xi raġuni din l-istess nomina issa ġiet aċċettata, b'Muscat jgħid li ngħata l-parir biex in-nomina tagħha terġa' tiġi ppreżentata mingħajr ma qal għaliex dan il-pass kellu jsir wara biss ftit xhur. Warajh il-Ministru Ombonici ipprova jikkjarifika li l-Kumitat hu marbut b'segretezza. Jekk tara il-parir li ngħatat kienet li terġa' tiġi ppreżentata sa fin-naf jien. Intom tafu li l-Kumitat huwa marbut b'segretezza u konfidenzjalità. Allura bħala gvern aħna irrispettajna kompletament dak li tgħid il-liġi. Il-Partit Nazzjonalista diġà ddikjara tħassib tiegħu li dawn il-ħatriet mhux se jkunu biżżejjed biex tissolva n-nuqqas ta' ġustizzja għal dawk li l-kawżi tagħhom jibqgħu għaddejjin għal snin sħaħ minħabba nuqqas ta' ġudikanti. Dan kif id-dewmien se jibqa' ġala darba uħud mill-ħatriet saru biss biex jieħdu post oħrajn li temmew il-kariga. Barra minn hekk dawn il-ħatriet mhux mistennija jindirizzaw l-ammont ta' xogħol li għadu pendenti fil-maġistratura fosthom l-inkjesti relatati mal-każijiet ta' korruzzjoni u l-qtil ta' Defni Caruana Galizia, sostna l-Partit Nazzjonalista.